Neħħejna l-ilbis iswed u minflok l-uniformi ilbisna ħwejjeġ ikkoloriti b'sinjal ta' ferħ għad-deċiżjoni tal-qorti. Din kienet ir-reazzjoni tal-MUMN wara d-deċiżjoni li kkonfermat li l-infermieri jistgħu jibqgħu għaddejjin bid-direttivi fl-isptarijiet la darba joffru s-servizzi essenzjali lill-pazjenti. Din id-deċiżjoni ħarġet mill-primawla tal-Qorti Ċivili fejn l-imħallef insista li għandu jkun il-Gvern li jsib soluzzjoni għal problema ta' nuqqas infermieri fl-isptarijiet lokali ta' meta l-imħallef Ian Spiteri Bailey ċaħad it-talba tas-Segretarju Permanenti fiħdan il-Ministeru għas-Saħħa Joseph Ketkuti sabiex iwaqqaf lill-Union tal-Infermieri u l-Qwiebel milli tieħu azzjonijiet industrijali fl-isptarijiet. L-għada ta' din id-deċiżjoni Net News ħal kummenti ta' Paul Paċ, il-President tal-MUMN. Ir-reazzjoni mhux tiegħi biss imma tal-infermier u Qwiebel kollha kienet ta' ferħ kbir, tantu hekk li neħħejna l-flok l-iswed u llum qed nilbsu flokkijiet b'ħafna kuluri, għad l-uniformi mal-bisna. Kienet ferħ għax kienet ta' xokkanti li l-Ministeru tas-Saħħa qabad tliet avukati fejn qed jgħidilna ir-ratio ta' nurses mal-pazjenti u l-level ta' compliment kemm ikun hemm nurses kurswali. Dak huwa relevanti. Kienet ta' xokkanti wkoll għalina li l-avukati li qabbet kisfer qed jgħidilna proposti ta' pensjonijiet u taxxa ma tistgħux tiddiskutuhom. U għalikom ma jgħoddux waqt li kien hemm setturi ta' unions oħra li ddiskutuhom. Dat tip ta' approach minn Ministru tas-Saħħa kienu vera xokkanti imma kif jgħidu l-Malti is-sewwa rebaħ u l-imħallef litteralment qal li l-MUMN għandha dritt titkellem fuq kemm hemm nurses ġoswali, għandha dritt titkellem fuq l-overtime, għandha dritt titkellem fuq il-kondizzjoni tal-infermiera Qwiebel, għandha dritt titkellem fuq il-pensjoniet, għandha dritt titkellem fuq it-taxxi tal-overtime, ta' dritt ta' kollox. Għalhekk kienet ferħa kbira għall-infermiera Qwiebel kollha ta' Malta u għall-pazjenti tagħna. Issa bħala union aħna responsabbli biżżejjed li ma qabbeżniex erġajna daħħalna d-direttivi li kien hemm għalkemm kellna kull dritt, imma tlabna laqa nhar il-ħamis biex verament għall-ewwel darba l-Ministeru tas-Saħħa jibda indirizza nuqqas kbir ta' nurses u l-kondizzjonijiet tan-nurses u Qwiebel għaġġi tal-pazjenti tagħna. Kien fid-9 ta' Ġunju meta l-MUMN batet ittra lill-Ministeru tas-Saħħa fejn informatu li kienet qed tħabbar diversi direttivi lill membri tagħha kawża ta' tilwima industrijali. Bl-MUMN dak iż-żmien tisħaq li ġiet informata li d-diskussjonijiet rigward ftehim settorjali mal-infermieri u l-Qwiebel ma kinux se jseħħu. Jum wara l-ieħor li nuqqas tal-infermieri qed ikun ta' detriment tal-pazjenti Maltin u Awċin bil-Union tinsisti li l-Gvern m'għamel assolutament xejn għajr li jressaqhom il-qorti. Il-Ministeru mexxi minn Chris Fearn kien insista li tali azzjonijiet industrijali kienu se jpoġġu f'riskju s-servizzi tas-saħħa. Madankollu wara li sema żewġ naħat l-imħallef Spiteri Bailey insista li kellu jkun is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tas-Saħħa li jsib soluzzjoni għal din il-problema għaliex il-pazjent diġà mhux qed ikun moqdi b'mod xieraq minħabba n-nuqqas ta' staff.